Minkejja li hija wiċċ familjari għal dawk li jsegwu t-televiżjoni, il-wiċċ ta' Claudette Buttigieg se jkun wiċċ ġdid tal-Parlament Malti hekk kif kienet eletta mit-8 distrett fl-elezzjoni ġenerali. Għal Claudette Buttigieg l-għażla tal-poplu fid-9 ta' Marzu għandha tkun opportunità biex il-Partit Nazzjonalista jiġġedded iżda fl-istess ħin joss il-prinċipji tiegħu. Dan għandu jagħtina mbagħad il-kuraġġ illi nħarsu lejn anfusna, naraw x'iridu nbidlu, hemm affarijiet li rridu nżommu bla dubju ta' xejn aħna partit ta' prinċipju u naħseb dak huwa importanti ħafna li hemm prinċipji li għandna nżommu magħhom. Però naħseb li rridu ninfetħu iktar għal aktar nies, għal aktar idejat. Madankollu jagħti tisħaq li dan il-proċess m'għandux ikun wieħed maġġel biex jassigura li l-bidliet isiru wara li l-partit ikun sema tajjeb lin-nies. Nisbaljaw jekk naġlu fid-deċiżjonijiet li rridu nieħdu għaliex l-ewwel ħaġa li nħoss li rridu nagħmlu hija li nisimgħu aktar lin-nies. Inutli aħna noħolqu struttura li ma tappellax għan-nies għax allura ma aħna ħanimxu l-ebda passi l qudiem. U issa li l-Partit Nazzjonalista qiegħed fl-oppożizzjoni, x'ir-wol tara li għandu? Iridu nżommu l-polz tan-nies, irridu nkunu kostruttivi, irridu nkunu viġilanti, irridu nkunu moħħna hemmhekk. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar għad hemm dik il-fraġilità ekonomika hemm barra f'pajjiżi oħrajn u aħna dak li bnejna ma rridux nitilfuh, mhux għalina imma l-pajjiżna. Id-deputat tal-ġdida tispjega li waħda mill-iktar sfidi li kellha kienet li tfiem lill-pubbliku li l-ħila u l-kapaċitajiet tagħha immorru lil minn dawk ta' preżentatriċ televiżiva u li hija kapaċi wkoll li taħdem f'qafas politiku. Jidher li Claudette telbed din l-isfida x'illum hija waħda mill-ftit kandidati nisa li kienu eletti fil-Parlament Malti għal-leġislatura li ġejja. Staqsejna l-Claudette tal-fema tagħha dwar il-kontribut tal-mara fid-dinja politika. Jiena ma ngħidx li n-nisa huma aħjar mill-irġiel jew viċi versa, imma naħseb li jkollok taħlita sabiħa ta' tnejn li huma flimkien toffri sens ta' bilanċ anka fid-deċiżjonijiet. Lejn tmiem l-intervista Claudette saħqet li issa li għedet il-kampanja elettorali hija lesta biex teġgħod mit-ton għax-xogħol biex tkun rappreżentanta denja tal-poplu Malti issa mill-ogħla istituzzjoni, il-Parlament Malti.